Intemm proċess li matulu bosta qalu tagħhom dwar awtorità li se tibda tieħu ħsieb l-iżvilupp reġjonali għal Għawdex. Il-konsultazzjoni pubblika kienet pass li marka l-bidu għall-implementazzjoni ta' weda elettorali oħra tal-Gvern. L-Awtorità Reġjonali Għal Għawdex se tkun responsabbli mit-twettiq tal-istrateġija dwar l-iżvilupp reġjonali għal Għawdex, li b'viżjoni li twassal sas-sena 2030 tinkludi fiha proġetti ta' infrastruttura, turiżmu, aktar impjiegi f'Għawdex u l-viżjoni ta' Għawdex. F'intervista ma' One News, il-Ministru għal Għawdex Ġustin Karwana spjegat li aktar minn kollox din l-awtorità trid tirrevedi l-istrateġija billi tanalizza dak li jkun sar, dak li jkun baqa' xi jsir u bdil fiċ-ċirkostanzi li jista' jinqala minn żmien għal żmien. Il-Ministru spjegat li dan l-abbozz ta' liġi se jirrifletti ideat sottomessi minn nies minn kull spettru tas-soċjetà. Il-mira ta' din l-awtorità hija l-implimentazzjoni tal-istrateġija reġjonali. Ġifieri dawk l-affarijiet li jenna nisimgħu snin twal biex isiru f'Għawdex ħajkolli rwol ta' din l-awtorità li tassigura li dawn isiru għax finalment kulħadd jaf x'irridu f'Għawdex hija kwistjoni ta' dawn l-affarijiet li assolutament iridu jsiru. It-twaqqif ta' din l-awtorità mistenni jkun fost l-ewwel suġġetti li se jiddiskuti l-Parlament meta jerġa' jiftaħ f'Ottubru. Id-drafter tagħna qed jiġbor l-elementi li ħarġu minn din il-konsultazzjoni biex jiġu riflessi fil-liġi biex hekk kif nidħlu l-Parlament ikun jista' jiġi pubblikat l-abbozz u jitqiegħed ukoll anke fl-aġenda d-diskussjoni.